Id-dover tiegħi hu li niddefendi liċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex li eleġġewni. F'pajjiżna għandna sitwazzjoni fejn l-istituzzjonijiet huma maħtufa mill-Gvern biex flok jiddefendu liċ-ċittadini tagħna qegħdin hemm biex jiddefendu lin-nies ta' Kastilja. Sostna dan l-MP u kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew David Casa meta indirizza attività soċjali u tkellem dwar il-liġi tal-work-life balance li tinkludi direttivi favur il-familji Maltin fosthom il-liġi li permezz tagħha il-missirijiet se jingħataw 10 tiem leave ma' twelid tat-tarbija tagħhom. Meta indirizza din l-istess attività, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sostna li jekk hawn persuna li minn dejjem kien jemmen fl-Ewropa dan huwa David Casa, politiku li jemmen fl-abbiltà li pajjiżna jinfluwenza fl-Ewropa. Tħallna fl-Unjoni Ewropea għaliex derinna li l-Unjoni tagħtik iktar garanzija ħalli meta jkollna gvernijiet li jaħtfu l-istituzzjonijiet ikun hemm min jissanzjona lil gvern u jgħid qed jagħmel ħażin, sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija saħaq li l-liġi tal-work-life balance li tant ħadem għaliha David Casa qed iġib bilanċ neċessarju bejn ix-xogħol u l-ħajja biex finalment ikollna soċjetà li jimpurta. Indirizzaw dell-attività anke l-eks Ministru Luis Galea u l-MP u kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola.